Kif jgħid il-Malti meta l-qamar ikollu għalqa lesti biex tisma' b'xi jarqa. U hekk ġara f'pajjiżna fl-aħħar jumejn meta ntlaqat minn grigala ta' qawwija b'xita qalila u riħ b'qawwa ta' riefnu. Ma sebħ il-pulizija ħarġet bitwissijiet biex ħadd ma joħroġ mid-dar. Għalkemm ma ġewx irrappurtati nies midruba, bosta persuni ħelsuha minħall il-mewt u jistgħu jgħodduha b'waħda, war li siġar kbar tqaċtu spiċċaw fuq karozzi u f'nofs ta' triq. B'xorti tajba ma weġġa ħadd u dan grazzi għal ħidma f'waqta ta' mijiet ta' ħaddiema tal-forzi tal-ordni u volontira. Uffiċjali minn diversi awtoritajiet f'pajjiżna ħadmu flimkien u sfidaw l-elementi naturali biex anki f'żoni b'baħar jibla l-art wiġbu għal mijiet ta' sejħiet għall-għajnuna fejn iħew is-siġar mit-toroq, pannelli, soqfa, ħitan u tabelli li waqgħu bir-riħ u l-arar. Saru wkoll evakwazzjonijiet ta' persuni minn blokok residenzjali f'Taslima u fil-Birgu, war li l-binijiet ġarbu ħsarat minħabba l-ammont ta' ilma li daħal. Il-Gvern offra li jsib residenzi alternattivi sakemm djarhom jerġgħu jiġu abitabbli. F'bosta lokalitajiet tqaċtu l-arbi waqgħu iċ-ċnut fosthom fiż-Żurrieq fejn numru ta' residenti sofrew miħsarat. Smajt ħoss kbir fi tlieta ta' filgħodu, inżiltu sib diżastru. X'tagħmel hu diżastru naturali naħseb mhux vera. Ma ħsara kbira għandi u kważi ġiex karozzi u kelli ħsara. Għada jħassar kważi ġdida fjamanta u. Il-Maltemp affettwa bosta avvenimenti li kellhom isiru l-ħadd, fosthom il-Maratona ta' Malta, li tira mhux biss Maltin iżda wkoll barranin li ġew f'pajjiżna speċifikament għalija. Il-funeral tal-Prim Imħallef Emeritus Giuseppe Mifsud Bonnici li wkoll kellu jsir il-ħadd ġie pospost għat-tlieta. Id-Direttorat tas-Saħħa Ambjentali informa lil pubbliku li ċ-ċimiterji kollha tal-Gvern ingħalqu minħabba l-maltemp. Tarbat ukoll is-servizz ta' trasport bl-ajru bil-baħar u fuq l-art. Titira tal-Emirates ġiet ikkanċellata, filwaqt li titjiriet tal-linji tal-ajru oħrajn esperjenzaw xi dewmien. Kien hemm ukoll ajruplani li sabu diffikultà biex jinżlu f'pajjiżna. Tħassru wkoll attivitajiet tal-ħadd tal-partiti politiċi, biżewġ mexxejja jiġu intervistati fuq ir-radji tal-partiti rispettivi. Ma naqsitx it-turija tal-ġenerożità u l-qalb tajba li l-poplu Malti huwa tant magħruf għalihom. B'kafetteriji jagħtu belatej u kafe b'xejn lil daw kollha bl-uniformi li poġġew ħajjithom f'riskju biex taw lajnuna lil ħaddieħor. Fost il-filmati li spikaw kien hemm dak tal-ħut li spiċċa fit-triq fix-Xemxija war li tella mal-mewġ u bejjem li deru jiġru fit-toroq fil-Gudja. Għawdex ukoll intlaqat minn maltemp kbir b'diversi rapportaw ħsarat. Il-ħaddiema tal-Gozo Channel għalkemm affaċċjaw elementi qawwija ħadmu b'impenn biex baqgħu joperaw il-vapuri u jwasslu lil passiġġieri bejn iż-żewġ gżejjer. Iżda kif jgħidu wara l-maltemp jiġi l-bnazzi u tbassir tat-temp għal wara t-tnejn juri li r-riħ se jbatti u se terġa' toħroġ ix-xemx. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.